Il-kap tal-Partit Nazzjonalista Elix Borg ħasem f'summit informali straordinarju tal-Partit Popolari Ewropew imsejjaħ mill-President Manfred Weber. Il-laqa li saret online kellha lan li tiddiskuti l-aħħar żviluppi brabta mal-konflitt fl-Ukrajna fil-waqt tissaħħaħ il-pożizzjoni komuni tal-partiti membri tal-Partit Popolari Ewropew. Fil-laqa parteċipaw fost l-oħrajn il-President tal-Kummissjoni Ewropea Ursula von der Leyen, il-President tal-Parlament Ewropew Roberta Metsola, diversi Prim Ministri u Viċi Prim Ministri, kif ukoll kapijiet tal-oppożizzjoni minn partiti politiċi fi stati membri tal-Unjoni Ewropea li jiffurmaw parti mill-familja politika tal-Partit Popolari Ewropew. Il-Partit Nazzjonalista joppoġġja l-pożizzjoni ta' Malta favur is-sovranità u l-integrità territorjali tal-Ukrajna u jaqbel mal-messaġġ ċar li qed jibgħat il-Partit Popolari Ewropew li l-futur tal-Ukrajna għandu jiġi deċiż mill-Ukrajna stess u mhux mir-Russja. Fir-rigward tal-konflitt fl-Ukrajna l-Unjoni Ewropea trid tibqa' maquda, l-appoġġ politiku, ekonomiku u umanitarju lejn l-Ukrajna għandu jibqa' sod biex jiġi żgurata paċi li tagħti sigurtà fit-tul lill-poplu Ukren. Għaldaqstant il-Partit Nazzjonalista u l-Partit Popolari Ewropew jappellaw lill-Ewropa biex tibqa' tiddefendi l-ordni internazzjonali bbażat fuq ir-regoli u biex ma ċedix għal pressjoni jintlaħaq xi ftehim li jagħti vantaġġ lill-aggressuri. Il-kap tal-Partit Nazzjonalista kien akkumpanjat mis-Segretarju Internazzjonali tal-Partit Nazzjonalista Beppe Gallia.